Il-permessi ta' residenza f'pajjiżna splodew il fuq f'dawn l-aħħar 7 snin, tant li fl-aħħar sentejn biss irduppjaw. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika, il-Eurostat, juru li mis-sena 2011 sas-sena 2018 in-numru ta' nies li applikaw għal permess ta' residenza żdiedu b'aktar minn 4 darbiet f'temp ta' 7 snin biss. Fl-2011 in-numru kien ilaħħaq għal 3484, iżda sas-sena l-oħra dan tela għal iktar minn 17,000 permess ta' residenza. Ta' min wieħed jinnota li f'sena waħda biss kien hemm żieda ta' madwar 5,000 permessi ta' residenzi ġodda. Fil-fatt Malta kienet l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi ħarġet permessi ta' residenza ras għal ras għal persuni li ġejjin minn barra l-Unjoni. Mit-total ta' 17,176 permess ta' residenza li nħarġu f'pajjiżna fl-2018, il-maġġoranza ta' dawn il-persuni kienu Indjani, Serbi u Filippini. L-ammont ta' permessi ta' residenza qed jinħarġu mill-Gvern Malti għal persuni li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea huma 6 darbit aktar mill-medja tal-Unjoni. Dan kollu jfisser li qed nimbuttaw suq tax-xogħol b'kompetizzjoni fuq il-prezz bejn il-Malti u l-barrani li ġej minn barra l-Unjoni Ewropea, ħaġa li qed tnawwar il-kundizzjoni tal-ħaddiem Malti.